Il-lejla, is-Sinjura Caruana Galizja ippubblikat tekst ta' suppost dokument illi jgħid illi Marti inbeħħetilha shares fil-kumpanija eGrant fl-2015. Min iffalsifika dan id-dokument għamel żewġ żbalji madornali. Barra li m'hemmx firem u dan l-affarijiet, imma insija dik il-biċċa xogħol. Għamel żewġ żbalji madornali. L-ewwel nett, il-kumpanija eGrant hawnhekk qed iġġib l-indirizz ta' post f'San Ġwan. Ilna nisimgħu l-kap tal-Oppożizzjoni il-fuq minn sena jgħid li eGrant hija kumpanija fil-Panama. L-ebda kumpanija fil-Panama ma jista' jkollha indirizz f'San Ġwan, Malta. L-indirizz tal-kumpanija eGrant huwa Mosfon Building, 2nd floor East 54th Street, Panama, Republic of Panama. Nibdew għandi miktub qudiemi hawnhekk. Issa ħajkollok taf sew affarijiet oħra. L-ewwel prova ta' falsifikazzjoni.